Uħud mill-aqwa kanzunetti Italjani ta' kantanti bħal Laura Pausini, Zucchero, Eros Ramazzotti, Ivana Spagna u Pu se jiġu interpretati minn bosta artisti Maltin. Daw kollha li għandhom għal-album il-mużika Taljana m'għandniex dubju li ser ikollhom xalata bl-ispettaklu mtella waqt it-tieni edizzjoni tan-Notte Italjana bis-sem tal-Malta Concert Orchestra li se titella s-sibt fi Pjazza Teatru Reali. Il-Malta Concert Orchestra mexxija mill-Maestro Joe Brown bil-parteċipazzjoni ta' qatt ta' kantanti rinomati f'pajjiżna fosthom Alex Schembri, Neville Refalo, Georgina, Olivia Lewis u Nadia Vella se jinterpretaw uħud mill-aqwa kanzunetti popolari Taljani. Il-Maestro Joe Brown qal li l-mużika Taljana hija waħda kompluta u għalhekk fil-waqt li hija maħbuba mill-Maltin hija wkoll għal qalbu ħafna. Meta tissemmi mużika Taljana qed tissemmi kollox, qed tissemmi armonija, tissemmi melodija, tissemmi produzzjoni fiha. Allura meta jien nkun qed nirranġa l-orkestra qed tieni dik l-ispirazzjoni li ta' barra minn hawn ngħidlek qed. L-ispettaklu se jibda fit-8:30 ta' filgħaxija. Bil-Maestro Joe Brown jassigura li l-kunċert se jpaxxi l-widna ta' min għandu għal qalbu dan il-ġeneru ta' mużika.